Għanna nieqfu nassumu li kull vittma ma fitxietx għajnuna minant l-awtoritajiet, ħafna jfittxu l-protezzjoni u l-ġustizzja mingħajr suċċess u inaċċettabbli li għatanna ħafna nisa li ta' kuljum qed ikollhom jgħixu f'ambjent vjolenti fi djarhom. Sostnew dawn 36 organizzazzjoni mhux governattiva fi stqarrija konġunta fid-dawl tal-aħħar omiċidju ta' mara allegatament mis-sieħeb tagħha li seħħ fi sfond ta' vjolenza domestika. Huma qalu li mill-bidu ta' dan is-seklu 3 minn kull 4 nisa li nqatlu f'Malta inqatlu mir-raġel jew is-sieħeb, l-eks raġel jew eks sieħeb jew qarib tal-familja. Li tgħix ħajja mingħajr il-biża' ta' vjolenza u dritt fondamentali u l-Istat hu fid-dmir li jassigura dan id-dritt ma jinkisirx tennew laqdiet. Huma qalu li l-Istat għandu jiżgura li l-vjolenza domestika ma jibqax reat privat iżda reat kontra l-ordni pubbliku. L-Istat jonora l-obbligi tiegħu li b'mod attiv jiżgura li nisa u tfajliet ikunu mħarsa mill-vjolenza. Il-forzi tal-ordni b'mod partikolari l-pulizija stazzjonati fl-Ases ikollhom taħriġ meħtieġ biex jidentifikaw każi ta' vjolenza domestika u l-proċeduri biex jiżguraw is-sigurtà tal-vittmi u l-familji tagħhom. Il-dipartimenti u l-aġenziji tal-gvern jaħdmu b'mod koordinat sabiex il-vittmi jkunu mħarsa u l-persuni responsabbli jiffaċċjaw il-ġustizzja. Ma qalu wkoll il-qrati għandhom jiżguraw li l-każi ta' vjolenza domestika jibqgħu jiġu segwiti sal-aħħar u dawk responsabbli iħallsu ta' emilhom anke jekk il-vittmi jkollhom pressjoni biex ma jiġdux kontra min wettaq il-vjolenza fuqhom. Qalu wkoll li l-pulizija li jmorru fuq il-post għandhom ikollhom tagħmir meħtieġ bħal body cameras sabiex tkun tista' tinġabar iktar evidenza. Fl-aħħar nett laqdiet qalu wkoll li għandu jkun hemm rida politika, inkluż budget dedikat sabiex jitwaqqaf unit li jiffoka esklusivament fuq każi ta' vjolenza. Il-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista kkundanna bla riservi kull tip ta' vjolenza domestika indirizzata lejn kull tip ta' ġenru, filwaqt li jħeġġeġ li l-Gvern ikompli jagħti l-mezzi meħtieġa lill entitajiet governattivi sabiex ikunu f'pożizzjoni li joffru kull għajnuna meħtieġa fil-ħin. Charlene Buttigieg Farrugia, President tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista, tennit li aktar minn hekk l-entitajiet governattivi għandhom jaġixxu b'mod proattiv sabiex jiġu evitati każi ta' vjolenza domestika u iżjed jiġi evitat li persuna tispiċċa titlef ħajjitha.